sezzjoni dedikata li klib. Naf li jem ħafna minnkom tħobbu l-klib u għandkom l-klib taqom u dedikati ħafna li jom. Pero għonek niddiskutu nitkelm aktar dwar breeds differenti fejn jekk intom għandkom din it-tip ta' breed li nitkelmu dwar ovvjament titgħallmu ħafna minn din is-sezzjoni. Nilqamie lil Denis Sciberras, grazzi tal-għoġbok terġat kumbana, Denis. Ġewen lilek, manka tal-spettaturi tagħna li kunu qegħdin jisegwuna minn ġimgħa l-oħra. U dejjem jgħidu minn dan il-programm li jkollu tant informazzjoni fuq l-affarijiet kollox. Eżattament, dejjem relatati mal-annimali. Ningrazzja wkoll lil Joseph Zarafa li qed magħna u llum ġibtilna din il-breed li l-ewwel darba li se jkollna fil-programm tagħna li hija it-Tibetan Terrier. Mhux hekk? Eżattament. Mela, se nibdew ftit introduzzjoni dwar din il-breed minn ir-razza partikolari. X'tgħidilna dwar Denis? Dina l-ewwel darba li ġibnija hija waħda mill-ftit li għandna f'Malta, ġifieri kont naħseb li jibriss, però Joseph qal li hawn xi ħadd li għandu kelba oħra. Oħra? Ġifieri però rari hux hekk, ġifieri x'tgħinha din ngħidu. Rari, ġifieri anke fl-Ewropa kollha, ġifieri mhux xi breed li ħassiba. Fil-fatt dina l-isem tagħha ġej għal pajjiż minn fejn ġejjin, ġifieri Tibetin. Li dawn għal 2000 sena sħaħ żammew kollha pure breed. Dawna kienu jingħataw biss lill-ħbib jew xi ħadd jagħmlek piċir u ttieħ dan il-papi jew ittieħ kelb minnhom. U kienu jgħidu li jekk inti tbiegħu dan il-kelb iġiblek bad luck, ġifieri dejjem ħareġ bħala regal speċjali għal dak li jkun. Għalhekk ma kienx jinbih, ġifieri wkoll. Eżattament. Minn Tibetin joħorġu tliet razzett, ġifieri għandek il-Tibetan Terrier li oriġinari l-isem tawlu il-Kennel Club tal-Indja dan, ġifieri qabel kienu jisibuh bħala Teng Apso jew kala Doki li tfisser li xegi. Kif naraw il-coat tiegħu, għandu coat, long coat ma' kollum kien. U jekk inti ġifieri taraħ huwa kollu iwejvjat. Allura dana kelb li kien joqgħod barra, kienu jużaw ħafna bħala ġifieri alarm li malli jara ġejl xi ħadd jibdew jimħu għandu majta speċjali li tinsema daqsxejn mhux ħażin. Kelb ferriħa ħafna, ġifieri mhuwiex qegħdin ngħidu li huwa guardog, imma kien ikun ta' alarm. U jiflaħal temperaturi baxxi wkoll. Kif qegħdin naraw tħobb titkellem ukoll. Klib li jgħixu ħafna ukoll huma jgħixu around every 12 years, però hemm recorded ukoll li kelba minnhom għejxu ta' over 18 years. Dawn huma the origin holy dogs of Tibet, ġifieri. Bħala nsibu l-laża qabso li huwa simil ħafna però iżjed baxx konna ġibni hawnhekk. U għandna hekk ix-xitsu. Ix-xitsu konna ġibna sorry mhux il-laża, però jxibħu ħafna wieħed mill-ieħor huwa. U kif qegħdin naraw it-Tibetan Terrier bħala fil-grupp tal-utility huwa l-iżjed wieħed kbir mit-Tibetan dogs. Ġifieri minn daw it-tlieta, ġifieri huwa l-iżjed wieħed qoli fuq saqajħ. Dawn għandhom il-long coat, ġifieri Joseph għamilla daqsxej klib qudiem wiċċa biex dak li jkun anke qiegħed jara l-għajnejn. Kelb li għandu dembu kif qegħdin taraw kervjat għal fuq daru u daru għandu pożizzjoni fejn anke jżomm dembu. Ġifieri mhuwiex daqshekk dritt imma għandu spazju qisu, għandu qisu biċċa fonda fejn inti ddaħħal id-demb ukoll, huwa mirwi wkoll. Kelb sabiħ ħafna, kelb li jmur ħafna tajb mal-familja, kemm mat-tfal u anke mal-adulti, ġifieri kelb li jħobb iġir jiġri, kelb li huwa jħobb iġir jagħmel versatili ħafna, ġifieri jħobb jilgħab jagħmel retrieving u dawk l-affarijiet kollha. Tajjeb ħafna, ħandur ftit lejk, Joseph. Vera, met grazzjuża dan il-kelba, kif rajta, hekk, tat-tirak, tat-tirak, vera, għandha karattru li għandha wkoll, vera ment ħelu, x'isima l-ewenet? Nima, tajjeb. Issa, għalfejn din il-razza partikolari, għaliex kif qed ngħidu hija rari wkoll u x'hekk fil-gżejjer tagħna? Aħna ridni li tkun adattata mal-familja tagħna, għandna tliet tfal, jiġri li tkun tajba l-matfall. Kif fuq mat-tfal tajjeb nimmaġina? Tajjeb ħafna, tajjeb. Ridni li tkun toqgħodġu appartament ukoll u li ma twaqqax pil. Fiċċajna li bel dak il-punt. Ġifieri dina fejn għandha l-pil, kemm għandha l-pil twil, ma twaqqax pil. Eżatt. Fil-fatt huma hypoallergeniku huma. Tajbin għal mamin għandu problema. Problema, blażma. Interessanti.
Importanti li dak li jkun jgħat jippetna għalli inti d-detħer li jgħamil kiwla u meta inti t-petna ġifiri najdu darbtejn, tlet darbit fġimma ġifiri xuwa mux minn daw li ħatara il-kelb li għalix. Għarajt, meta tmur ġa ċertu dog shows ħatara l-om il-kot li jkun jgħat eżatt u lix u jkun twil sal-art. Però huwa l-isem jgħidlek miegħu ġifieri x-xegi jgħidu. Huwa kelb minnu ġifieri kinti ħadd iddrittah tant kemm ħadd ippetnaħ wara ftit tal-ħin ma lejt farfar jaġa jibda ġej il-kels tiegħu. Importanti ġifieri li nibbraxxjaw. Nibbraxxjaw kuljum. At least darbtejn jew tliet darbit fil-ġimgħa ħalli inti twaqqalu dak id-detħer. Bħala kuluri huma kollha aċċettabbli. Li ma taċċettax il-breed standard jekk ikun chocolate full chocolate jew inkella ikun liver, ġifieri dak il-kannella skur li ma taċċettax il-qbija jista' jkun brindil, qabja bl-iswed, iswed, any color huwa dan, però li żitwiet li jgħidu li huwa rari meta jkun kollu gold. Però ġifieri issib però f'ammonti żgħar. Żgħar xi wara. Ġifieri l-Ingilterra kont qed hemmhekk anke l-ġaġġi għajthom ġifieri kelli klassi minnhom li kelli around 30. Ħadd biċir nagħmel ħafna ġifieri klieb li anke għamel li tmisshom ġifieri. Qed tinnutawha tħobb titkellem ħafna. Tħobb titkellem ħafna vera, soċievol immens. Ħiġri kellek esperjenza wkoll tiġġaġġa dawn it-tip. Ġeġġa anke ġol Ingilterra. Li rrid ngħid li l-breed standard ħareġ l-ewwel darba fin-1930 ġa l-Indja. Però mbagħad daħla ġol Ingilterra meta kien hemm tabib qiegħed jaħdem ġa Tibet u kien għamel operazzjoni wara n-nexxiet. U mbagħad daħlu l-ewwel darba fin-1922 ġa l-Ingilterra. Però ġie rikonoxxut bħala standard fin-1937. U mbagħad fin-1973 ġew rikonoxxuti anke ġa l-Amerika. U l-istess dawn dejjem daħlu għax kien hemm jew tabib li daħal għamel operazzjoni li xi ħadd hemmhekk u tawulhom bħala rigal. Fiċċew iżjed huma ħadu piċir bir-rigal u wieħed għamlu tnejn u dew deħlin anke ġol-Amerika u llum ġurnata nsibu ammont sostanzjali hemmhekk ukoll. Tajjeb ħafna. Kemm tirrikjedi eżerċizzju? X'tirrikjedi eżattament? Mhux ħafna tajjeb jekk tilab magħha tħobb tilab fil-fatt għalhekk tajba ħafna mat-tfal. Imma mhux li tirrikjedi ħafna eżerċizzju li tidbil fors toħroġa għal tant ammont ta' ħin kuljum. Jekk toħroġa toħob pjaċir imma jekk qiegħda d-dar l-aqwa li qiegħda miegħek. Ibgħatu naqra jekk tħallihom għal ħin twil waħedha. Ma jħadux pjaċir. Daqshekk, ġuri tħobbu ħafna kumpanija. Ejja, ħafna. Li jekk tħallihom għal xi momenti forsi tnaqaf it-tul waħedhom, ħajsofru ma hekk għandu ċerta sofferenza jiddejqu. Allura l-aħjar ħaġa li flokku jiġi kollok tnejn mhux hekk. Eżattament. Ħalli kollha kumpanija żgur. Bħala qed nara huwa kelb ta' medium size, ġifieri jkun ta' 14 to 16 inch, ġifieri n-nisa jkunu suppost slightly iżgħar, ġifieri sibhom bejn 14 sa 15 inch. U l-irġiel jisibhom minn 14 and a half sa 16 inch. Meta jkunu jew iżgħar jew inkella iżjed għoli jkunu daqsxejn iżjed mill-istandard, jiġifieri mhux qegħdin ngħidu ħażin. Bħala kelba rridu l-istandard tgħidlek li importanti li tkun square, jiġifieri kemm tkun mill-art sa shoulder blade tkun miċ-ċest għal wara tagħha. Li rrid ngħid ukoll fuq dawn il-klieb li għalkemm qegħdin narawhom jiġifieri mhumiex kbar u mhumiex żgħar, huwa kelb ideali ħafna li inti qed tħobb ixir bih, ġifieri meta inti anke meta ħadtu jimxi ma tix toqgħod attent minn nies li ħajrfsuk. Allura kelb li ħajorik, ġifieri jaf x'għandu jagħmel, kelb li intelligenti jitalmu ħafna malajr ukoll. Tajjeb, rigward meta wieħed irid jixxowja dan it-tip ta' razza, dan it-tip ta' kelb. Peress li għandu il- Xegi l-onkol, tajjeb. Eżattament. U jgħid kif għandu jippreparaħ biex tidwek. Mela, meta ħadd tmur għal xogħol irid jidħol ħafna xogħol fih, ġifieri. Għandek ix-xogħol tal-grooming tiegħu, ġifieri, li inti qed tibda minn ġimgħat qabel dak il-ħafna grooming biex inti kemm jista' jkun iżommu dritt biex jidher iżbaħ.
għax inti meta inti qed tixxowja hija xi ħaġa ta' beauty contest. Importanti li jkollhom dik l-obedience biex il-ġudge tinsix li ħajjiġi ħajmissu jikxiflu għajnejh biex jara l-għajnejnek mhix attont u skuri ħafna. Ħajaralu snienu li jkunu bejn level jew anke undershot. Ħajarak għandux missing teeth. Ġifieri ħajċċekkjalu anke l-body tiegħu, ħajara ġifieri s-saqajn u irid iħoss dik il-muskolatura kollha. Irid jara li l-ġudġ meta jagħtimxi għandu l-mixja tiegħu partikolari ħafna kemm saqajh ta' wara jitfaħħa u juri ħafna l-paddings ta' saqajh, ġifieri meta tkun ta' wara ħatara l-propja l-post tarhom kollha. Ħajara l-ġudġ ħajara li qed jimxi dritt il-ħoks li huma jżommhom tajbin u meta jiġi ma jridx jagħmel dak il-pass ta' ħekni ġifieri jdawwar saqajhek jew kellha jgħollihom ħafna. Importanti li jitfaħħhom għadritt. Jiġifieri dawn hemm ċertu preparazzjoni min-naħa tal-owner. Ġifieri għandek il-preparazzjoni jew tal-handler li inti jkun jaf u hemm combination bejnithom li ġifieri qed jimxi miegħu qegħdin jimxu parallel flimkien. Però tistakja ruha, apparti minn hekk peress li hija kelb li huwa bejn medium ta' size, jintalaħ fuq mejda biex il-ġudge ġifieri ħajarah, ġifieri importanti li dawn mdorrin ħatar faħħhom, ħatallaħħhom fuq dik il-mejda u l-ġudge jagħti jeżaminah biċċa biċċa bħal meta mmorru għand il-vet ma jgħod jinsillek mal-art jitgħallaw il fuq. Ġifieri importanti li nderrew ilu bil-mod. Meta ħan talaħ fuq il-mejda ma pretendux mill-ewwel li ħajħu peċir għax huwa xi ħaġa mhix normali fil-dik tiegħu li tal-għajtu inti ħajtalgħu huma. Allura importanti li tal-għajnihom fuq mejda minn età żgħira, ħaddihom dik it-trit, ħajjiġi anke xi ħadd mill-membru tal-familja li dejjem inti qed iżommu u xi ħadd ieħor qed imissu, jmisslu wiċċu, jmisslu idejh. Jeżaminah ma kollu mkien biex hekk qed jidra li meta inti qed tmur x'imkien socializing u ġek. Mbagħad il-ġudge li jrid jara huwa kemm hu viċin il-breed standard, u jekk għandek iżjed minn kelb wieħed ħajara minn hu l-aħjar minnhom kollha. Tajjeb ħafna. Għandek qegħdin naraw anke xi ritratti li batinna ġew. Din hija hi meta kienet iżgħir? Meta kienet żgħira, meta ġibniha dik. Tajjeb. Hawnhekk qed naraw ritratti ieħor, qiegħda ftit ikbar. Iħobbu hekk, jikkadil jaw naħseb daw it-tip ta' klieb u xek kif qed nara hawnhekk. Hawnhekk qed taqbeż ukoll. Min hemm it-tfal x'għandhom biha, eh? Nimmaġina, nista' nimmaġina. Tiġġennen kif ukoll veru, daqshekk. Tiġri għall-bieb biex tilqagħhom. Kemm għandha żmien bħalissa? Sena u xarej. Sena u xarej, tajjeb. Interessant, anke dawn ritratti verament sbieħ, verament grassjuża. Din il-kelba. Tħobb tagħmilha l-klib fuq xara? Ejwa, għax l-ibta li tħobb tilha bil-ballun, allura meta jkollha xara mniżżel, kif titfala l-ballun naqabla ġla ma darax milla, wala tagħmilha klib. Eżatt, tajjeb ħafna. Li gwart Dennis, rigward il-litter li jkollhom daw din il-breed. Mhix xi ħaġa li hawnhekk ġifieri l-ewwel darba li jiena sirt naf li hawn Tibetan Terrier jew Malta ġifieri rajtu għax darba tħala għax xew ukoll u xek. U malli rajtu ħadd peċir immens. Speċi mhux komuni. Għax jiġu l-kelb li huwa viċin tiegħu il-lasa qabsu. Ġifieri jiena għandek tliet tipi, għandek il-xitsu li huwa l-liżar, għandek il-laża li huwa slajt li jikbar u mbagħad għandek dan. Għamma li rajtu ħadd peċir immens. Eżattament, nasab it-tliet li huma ma tantx huma komuni u x'hekk hawn Malta. Malta x'itsu għandna jgħu. X'itsu l-iktar issib. Sibu ħafna, però laża qabsu ma jidhirlix li jgħu. Mawx mawxejn fi aswet ma jeżisti. Ma jidhirlix jew jista' jkun hawn. Jista' jkun li jew ma tkunx taf. Però ġifieri dawna bħal mating huwa normali. Sa fejna fin ikunu average ta' four bħala litter size u kif għadlek ġifieri jista' jkun any color. Però ta' minn jgħid ukoll li għalkemm huwa razza antika u żammewa pura fil-monks ibatu ftit, ġifieri jridu jieħdu ħsieb meta mmorru għand il-vet jagħmlu monitoraġġ tal-qalb, monitoraġġ anke tal-hip dysplasia, ġifieri għalkemm kelb li huwa ħafif
pero importanti li ma nħalux xaqbis minnu għal jaxi sa jgħamil dislocation tal-hip dysplasia u anka tal-elbow dysplasia. Ġifiri, dawk l-ar tipi u peress li għandhom għajnejo mottijin jissa jkollhom ħafna infections fl-għajnejn. Ġifiri, meta ġew jikxifirhom. Tiffaċilita daqsxejn iżjed iġifieri meta inti laqgħet bix-xahar kollhom mal-għajnejn u jekk inkella aħna ma nkunux qegħdin niggrumjaw u nnatfu l-għajnejn ta' spiss at least minn darba sew darbtejn kuljum normali li jista' jkollok infection ġal għajnejn. Allura rridu noqgħdu attenti ħafna fuq l-għajnejn li t-tindif ta' fejn l-għajnejn. Tajjeb ħafna, grazzi ħafna Dennis, interessant immens. Grazzi wkoll il-Joseph Zarafa li għoġbu ġibinna wkoll din il-breed partikolari li hija rari wkoll kif smajna fuq il-gżej fil-gżejjer tagħna. U ovvjament minn din is-sezzjoni nitalmu ħafna dwar breeds differenti. Kantkom xi domanda li tixtiequ tagħmlu kemm lil Dennis kif ukoll mistinna li jkolli fil-programm, tistgħu titlu fuq il-Facebook page Madagascar id-Dinja tal-Annimali u tistgħu tagħmlu l-kummenti u d-domandi tagħkom hemmhekk. Apparti minn hekk fuq il-Facebook page tagħna jekk tagħmlu share tkunu tistgħu tkunu qegħdin tipparteċipaw biex ngħidu hekk biex tirbu uħud mir-rigali li qegħdin taraw hawnhekk fuq is-sufan tiegħi hawnhekk tal-programm. Għalhekk għamlu share ħalli tkunu tistgħu intitolati biex tirbu uħud minn dawn ir-rigali. Infakkarkom fil-Wir Internazzjonali li se tittella fit-13 u 14 ta' Diċembru ta' dan ix-xahar ġewwa il-Hamrun, ovvjament se tkun dan il-weekend li ġej issa qed taraw il-poster hawnhekk fejn se jkun hemm apparti ta' test ta' races differenti se jkun hemm ukoll wirja ta' animali eżotiċi. Għalhekk inħeġġkom biex tattendu dan il-weekend li ġej ġewwa il-Hamrun. Minn hawnhekk se nkomplu bl-andament tal-programm tagħna sal-lum.